Fiduċja fost iċ-ċittadini Maltin dwar il-mod kif qed tiżviluppa l-ekonomija ta' pajjiżna. Il-maġġoranza assoluta jaħsbu li sejra tajjeb. Dan jirriżulta minn stħarriġ ta' Eurobarometer li juri li l-fiduċja u l-ottimizmu f'Malta u fl-Ewropa qed jikbru. Il-perċezzjoni tan-nies Ewropej dwar jekk il-qagħda ekonomika f'pajjiżhom hux se titjieb tul it-12-il xahar li ġejjin żdiedet għal 24%. F'din il-lista pajjiżna jinsab fit-tieni l-ogħla post fejn 46% wieġbu li jistennew li fit-12-il xahar li ġejjin is-sitwazzjoni ekonomika f'Malta se titjieb. Dan fil-waqt li 11% jemmnu li se tmur għar, 28% jaħsbu li se tibqa' l-istess u 15% ma jafux. Għal-mistoqsija dwar kif tiġġudika l-ekonomija nazzjonali, il-medja Ewropea li jgħidu tajjeb hija ta' 33%. Min-naħa l-oħra l-Maltin li jaraw l-ekonomija nazzjonali bħala tajba huma 69%. Fl-Unjoni Ewropea l-qatt huwa meqjus l-iktar kwistjoni importanti fil-mument. B'49% jistqarru li din hija problema f'pajjiżhom u 40% jqisu li din hija problema Ewropea. Il-Maltin min-naħa tagħhom iqisu l-immigrazzjoni bħala l-iktar kwistjoni importanti. B'43% jqisuha kwistjoni ta' importanza nazzjonali u 35% kwistjoni Ewropea.